Mela għadna kif smajna li l-Ġesu fil-Vanġelu jgħidilna sentenza importanti ħafna l-fidi tagħna, l-ħajja tagħna. Aħna nemmnu mhux għax immorru l-Knisja. Aħna nemmnu mhux għax nitolbu dak ukoll, imma prinċipalment mhux għalhekk. Aħna nemmnu għax il-kelma li jgħidilna Ġesu nippruvaw ngħixuha, nippruvaw nwettquha fil-ħajja tagħna. U għaw parti diffiċli ħafna, din diffiċli ħafna biex ngħixuha. Mela meta kien ġej il-Papa minn Malta l-Għawdex fuq il-katamaran, kont qed nitkellem mal-Kardinal Parolin. Issa nafu minnu l-Kardinal Parolin għax dawn il-ġranet qabel ma sar il-Papa. Allura għandna idea minnu is-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan. U qed ngħidlu waħda qed jgħidli x'inhi d-diffikultà, l-ikbar diffikultà li inti tħoss li għandkom fil-fidi tagħkom fil-Gżira Awċija. U jien qed ngħidlu aħna nies li jmorru l-Knisja, nies fil-parti kbira tagħna nagħmlu l-festi, nies fil-parti kbira tagħna nħobbu lill-Alla. Imma mbagħad ħafna drabi nibqgħu f'dik li ngħidula r-reliġjożità popolari, il-fidi ma tinżilx fil-fond tal-qalb tagħna, ma tinżilx hemm isfel, ma tmiex l-għażliet tal-ħajja tagħna. Ħanġibilkom eżempju. Pereżempju jekk hija kellu xi jgħid miegħi jien indu minn ġo fija l-anżita ma nafx kemm. Dak ifisser li l-fidi f'Ġesu lili ma messitnejx. U nsib elf ġustifikazzjoni għax saraqni għax ifisser li lili ma messitnejx. Nista' nagħmel mhux festa jew tnejn jew tlieta lil San Pawl u lill-Qaddisin kollha, imma l-fidi għadha biss reliġjożità popolari. Jew jekk fejn fien għandi pika bejn familja oħra, jew bejn raħal u ieħor, jew bejn jekk hemm dawn l-affarijiet, il-fidi fisser għadha ma niżlietx. Għadha xi ħaġa superfiċjali fil-wiċċ. U qed ngħidlu hekk lil Parolin, u Parolin dar lejja. Għalli Dun Anton, għalli inti taħseb li l-fidi f'Ġesu hi xi ħaġa faċli, għalli mhix xi ħaġa faċli. Imma kompla, għalli ma b'daqshekk aħna ma nistgħux nieqfu kemm li ngħixu aħna l-ewwel qabel kollox aħna. U kemm li nkomplu nħampqu biex din il-fidi ma tibqax oxra. Imma nibdew ngħixuha ta' veru kollha kemm aħna. Kollha kemm aħna. Għax aħna jirnexxielna b'mod eċċezzjonali nistaħbew taħt xi ħaġa biex niġġustifikaw żball li għalina ma jkunx iktar żball. Niġġustifikawh. L-importanti li l-kuxjenza ma tibqax tniggżna. U hemmhekk meta l-kelma talla ma tibqax tatina bil-pon ġol istonku tagħna, hemmhekk aħna nkunu waqafna nisimgħu. Ma nibqgħux nisimgħu. Meta l-kelma talla ma tibqax toqrosna, ifisser li m'għadniex nisimgħu. Għadna kif smajna din l-istorja sabiħa ta' San Pawlu, forsi meta nisimgħu l-kelma Malta kollha kemm aħna nimtlew b'sensazzjoni ta' ġisimna jqum xewk. Malta, San Pawlu. San Pawl ġabilna lil Ġesu, ġabilna l-persuna ta' Ġesu. U ġabilna lil Ġesu mhux biss biex insiru nafu fuqu, imma biex insiru nafu lilu. U biex nieħdu fuqna is-sentimenti tiegħu, l-atteġġjamenti tiegħu, l-għażliet tiegħu, il-ħsibijiet tiegħu. U diffiċli, din hija diffiċli. Però din hi l-fidi, u aħna lem rridu nimxu. Jekk aħna nieqfu nimxu lem, inkunu stallajna. U nistgħu ngħidula l-rridu tradizzjoni, kultura, mod soċjali kif niltaqgħu, però mhix fidi. Mhix fidi. Il-fidi iktar minn hekk. U dan ngħiduh b'mod speċjali iktar illum. Fis-solennità li qegħdin niċċelebraw, li qegħdin tiċċelebraw fil-parroċċja tagħkom ta' dak li ġabilna l-fidi. Tal-missier tagħna fil-fidi. Għadna kif smajna din il-ġrajja li hija kollha kemm hi ġrajja ta' xewqa kbira ta' salvazzjoni. Periklu ikraħ, periklu kbir, imma kull min qiegħed fil-periklu jixtieq b'xi mod li jsib il-ħelsien li jsalva. B'xi mod jixtieq li ma jbatix. Jew fl-aħħar mill-aħħar b'xi mod jixtieq li ma jmutx. Għax ma rridux ninsew din li aħna id-batija għalfejn tbeżżana. Id-batija tbeżżana
għax fl-aħħar mill-aħħar tbeżżana il-mewt. Id-batija tbeżżana għax fl-aħħar mill-aħħar beżżana l-mewt, ġustament. Però lilna li nemnu, għalina li nemnu, il-mewt ma għandix l-aħħar kelma. Din nemnu jew ma nemnuwiex. Jien nemmen li wara l-mewt hemm ħajja oħra jew le. Dan mhux biss qalulna Ġesu, mhux biss qalulna Pawlu dan, imma dan ġara lil Ġesu. L-istess siben ta' Alla ġarra bid-batija il-mewt tiegħu fuq is-salib, id-difna u l-qawmien. U dan għalfejn biex jurina li aħna wuliet Alla u wuliet il-bniedem ukoll bħalma hu kien bin il-bniedem ngħaddu mill-istess ġrajiet. Il-ħajja, id-batija, il-mewt, id-difna u l-qawmien, kollha kemm aħna. Allura aħna meta inqisu l-ħajja, meta niġġudikaw il-ħajja, ma nistgħux inħarsu lejja biss lejn l-esperjenza tal-ħajja, nikkalkulawha biss, nikkonsidrawha biss sal-mewt. Għax inkunu qegħdin inħallu biċċa importanti biex ma ngħidx il-biċċa l-iktar importanti tal-istorja tagħna. L-istorja ta' kull wieħed u kull waħda minnha. Mhux se nidħol fuq jekk hemm xi ħajja jew lej wara l-mewt, mhux se nidħol fuqha, però ta' mejn xi darba, ta' mejn napprofondixxu u nippruvaw nirriflettu ftit u naraw anki sa fejn tasal l-istess xjenza. Għax illum anki x-xjenza għandha ħafna bibien miftuħin, għandha ħafna unknowns, hemm ħafna question marks. Ma tafx x'jiġri wara l-mewt. Anzi, hawn xjenzjati kbar li jitkellmu minn kuxjenza superjuri li tmur lilin minn neuroni li jduru f'moħħna u li jmutu mal-mewt tagħna, tmur lilin. Però mhux l-iskop tagħna llum li nirriflettu fuq il-ħajja ta' wara l-mewt. Ejja nirriflettu ftit fuq dak li bħalissa f'pajjiżna qegħdin nitkellmu u niddiskutu fuq. Il-kwistjoni tal-eutanasja assistita. Anki hawn, biex inkunu ċari, anki hawn, ix-xewqa profonda li hemm tafu x'inhi li nevitaw id-batija, li hija xewqa fiha nfisha tajba. Li aħna nevitaw id-batija hija xewqa fiha nfisha tajba, xewqa sabiħa, xewqa li kollha kemm aħna għandna u Alla ħares xi ħadd timerija. Għax jekk jien niġi quddiemek hawnhekk u ngħidlek isma' għandek bżonn tbati, trid tbati, tgħid dan jew moħħu mar, jew inkella maħniex nifhmuh. Le, li nevitaw id-batija hija mhux biss bżonn imma hija dmejr ta' minnu responsabbli. Imma hemm mod kif tevita d-batija. Hemm modi differenti kif naslu għal dan il-għan li kollha kemm aħna naqblu fuq. Il-koll kemm aħna naqblu li l-bniedem sal-aħħar mument ta' ħajtu għandu dritt jgħix b'dinjità sal-aħħar mument ta' ħajtu. Imma kif se jgħix anki l-aħħar mument ta' ħajtu, sal-aħħar mument ta' ħajtu b'dinjità, bliema mod. Jiena naħseb illi jekk inwasslu lil xi ħadd, għax il-kelma tagħna tot tafux. Il-kelma tagħna tot. Jekk inwasslu lil xi ħadd biex jagħmel dak li qed ngħidulu eutanasja assistita li fil-fatt mhix suwiċidju assistit. Issa nispjegalkom. Jekk aħna nwasslu xi ħadd għal dan, aħniex knisja, aħniex stat, aħniex tobba, aħniex psikoloġi, aħniex soċjetà in ġenerali, aħniex familja. Jekk aħna nwasslu xi ħadd għal dan, inkunu qegħdin niddikjaraw kollha kemm aħna flimkien falliment tan-nuqqas ta' kapaċità tagħna. Aħna maħniex kapaċi inwasslu persuna b'mod tranquill, b'mod seren, sal-mument tal-mewt tagħha naturali. Mingħajr ma nħalluha lilha stess tgħix fid-disperazzjoni.
U dan hu falliment kbir. Meta jien, meta inti, meta aħna maħniex kapaċi ngħinu persuna tasal b'serenità l-aħħar mument tal-mewt tagħha, il-mument naturali, il-mixja naturali tal-ħajja, aħna falluti, aħna fallejna. Aħna fallejna bħala knisja, aħna fallejna bħala stat, aħna fallejna bħala sptar, bħala mediċina, aħna fallejna bħala politiċi, aħna fallejna bħala soċjetà, aħna fallejna bħala familja. Ma nkunux fallejna meta naqdu din l-attitudni li smajna llum fil-qari sabiħ tal-Atti tal-Apostli, li kollha kemm huma jinġabru aqoċċa biex isalvaw. Biex insalvaw, imma aqoċċa flimkien. Jien ma nafx tiftakrux x'għadna kemm rajna. Hemm minnhom il-Baħrejn li jindunaw li kien wasal l-aħħar tad-dinja, hekk jiddeskrivija sal-Luqa. Il-kliem li juża l-aħħar tad-dinja, spiċċa kollox. X'kienu se jagħmlu dawn? Naħarbu qalu. Nissugraw xortina biex jew immutu, imma mutu weħidna, jew inkella jista' jiġri li nsalvaw. U Pawli jinduna u jgħidlu lill-kaptan tal-ġifen jgħidlu jekk se jitilqu dawn se jmut kulħadd. Interessanti dik l-espressjoni ta' Pawlu. Jekk se jitilqu dawn ma nsalvawx. Xi fisser dan? Xi fisser dan? Kemm tlifnija dejn mill-mentalità tagħna ta' poplu Malti u Awċi. Kemm tlifnija din il-komunjoni, dan is-sens ta' familja, dan is-sens ta' flimkien. Intom tiftakru x'kien jiġri meta xi ħadd minn dawk ta' qabilna kien ikun wasal fl-aħħar se jmut. Minnu daqsi jew ikbar minni jiftakar. Kien jinġabar ir-raħal kollu mal-qassejs. Purċissjoni, xi jmut waħdu jmut waħdu. Min kien se jħossu waħdu? Illum inħossu l-bżonn li nitilqu minn din-dinja għax kważi nħossuna żejda minn tant kmieni, kultant anke miċkunija, tfal diġà żgħar, diġà jagħmlu lil żgħar ta' xowr, jagħmlu lil jieli fejn? Fit-child care centers, mhux id-dar momhom ma' missierhom, orfanatrofji ta' żmienna. X'ma jħossux il-bniedem li jrid jitlaq minn din id-dinja jekk spiċċa is-sens ta' familja, ta' komunjoni. U hawn inħoss li fallejna aħna bħala knisja. Hawn inħoss li fallejna aħna bħala knisja. Wara daqshekk snin ta' predikazzjoni, daqshekk snin ta' katekiżmu, daqshekk snin ta' tagħlim, fejn hi l-fidi f'Ġesu. Ġesu msallab, Ġesu li taħtu kien hemm Marija, Ġwanni, Marija Maddalena, in-nisa. Mem taħt is-salib sal-aħħar mument bid-demm ċarċar nieżel, kien hemm xejn iktar traġika minn dejk, iktar kera minn dejk, imma dawk kienu hemm. Kienu hemm. U dan San Pawl predkawulna San Pawl dan. Għalilna is-salib li tra l-Korintin huwa skandlu għall-Lut. U bluwa ġen għall-pagani bħal muġenna għalina. Is-salib għalina ġen bluwa. Bit-bati bluwa. Ġen. Imma l-dawk li jemnu jgħidilna San Pawl. U għal-qawwa ta' Alla u l-erf ta' Alla għal dawk li jemnu. Għaliex? Għax jekk aħna bħala soċjetà nkunu kapaċi verament nakkumpanjaw persuna b'mod mediku suffiċjenti. Dik li ngħidu l-kura paljattiva. Suffiċjenti imma. Mhix biżżejjed il-morfina. Li flok li tgħin il-bniedem imut b'dinjità tistordih u bil-mod teqridlu l-organi interni tiegħu u jispiċċa biex imut. Mhix biżżejjed il-morfina. Hemm modi oħrajn ta' kif tagħmel kura paljattiva, inħarsu lejn pajjiżi żviluppati iktar minna. Però hemmhekk hemm flus tinvesti. Ħafna flus tinvesti, ħafna iktar minn injezzjoni li toqtlok biex ma tagħmilx 4 xhur 5 xhur oħra tiddependi minn persuni oħrajn. Il-kura paljattiva l-ewwel qabel kollox huwa mod differenti, huwa mod pożittiv, mod li jirrispetta l-ħajja mill-bidu net sal-aħħar net tagħha. Il-ħajja mhix tagħna. Aħna ngħixu bl-illużjoni li l-ħajja tagħna, mhix tagħna l-ħajja.
Aħna sibna ruħna fil-ħajja, sibna ruħna fuq dan il-karetton, sibna ruħna f'din it-trejn. Indunajna f'ċertu punt ta' ħajjitna li xi ħadd irregalalna dan id-don kbir. Imbagħad x'nagħmlu, imbagħad nagħmlu ftit snejn aħna u nistordu naljenaw ruħna li aħna s-sidien tal-ħajja tagħna. U nista' mmur fejn ir-rejt, nista' nagħmel li rrid, nista' niddeċidi kif ir-rejt. Imbagħad nerġgħu nibdew neżlejn. Għax tant sanità hekk tagħmilek. Tfakkarni li fir-realtà li jiena isma' jien niddependi ta' jien m'iniex autosuffiċjenti, jien ma għamilx li l-nifsi u din nirribella, din ma rridiex jien, ma rridiex. Ma naċċettajiex din illi jien niddependi minn ħadd ieħor, ma naċċettajiex din jien illi jiena dajjef, le. Jien rrid nibqa' dejjem kif kont ta' 30 sena, ta' 25 sena. Illużjoni. L-illużjoni ta' żmienna, nistgħu nsemmu kollox, il-midja soċjali. Żgħażagħ għal dejjem. Kultant nkunu taċċajt. Meta jiġri jekk nibda ngħid qed ngħid xi ħaġa ħażina. Ma dik tagħmel tajjeb għax tagħmel eżami tal-kuxjenza jien ukoll. Mela aħna nistgħu nakkumpanjaw persuna bil-kura paljattiva. Illum ix-xjenza, u dan ma ngħidux jien, dan jgħiduh tobba, anke tobba li kkonsultajt. Illum ix-xjenza kapaċi verament niżżel fil-minimu tiegħu l-uġieħ. Verament. Imma xjenza kollox jiswa l-flus. Jiswa l-flus. Imma jien naħseb aħjar ninvestu l-flus b'dak il-mod milli ninvestuhom mod ieħor. Barra l-akkumpanjament mediku, hemm akkumpanjament psikoloġiku. Ħafna xogħol tajjeb jagħmlu l-hospice, però anke hemm limitati, il-hospice limitat. Organizzazzjoni privata l-hospice, limitat. Imma jagħmel ħafna xogħol tajjeb. Xogħol ta' akkumpanjament psikoloġiku lil persuni li jkunu waslu fit-tarf ta' din il-ħajja. U min jgħidli li fl-aħħar ġurnata ta' ħajti ma jħoxx il-bżonn li ngħajat lil xi ħadd u nkellmu u nirranġa miegħu. Min jgħidli li fl-aħħar jiem ta' ħajti, fl-aħħar sigħat ta' ħajti ma jkollix bżonn forsi nersaq lejn Alla. Min jgħidli li? Għalfejn għandi ġa nipprevedi minn qabel jien, niddeċidi jien fuq it-tmiem ta' ħajti bl-illużjoni, hija illużjoni li jien għandi l-kontroll saħansitra fuq il-mewt. Għax din hija l-illużjoni. Din hija huwa qatt kbir ta' supervja tal-bniedem. Jiena naf li qed nitkellem fuq affarijiet delikati, u naf li qed nitkellem fuq affarijiet ibsejn ta' tbatija. Però nista' ngħid forsi bħal ħafna minnkom li jien ukoll missejt ma' tbatija. U missejt ħafna ma' tbatija. Allura naħseb bħalma kulħadd jista' jitkellem, anke aħna nistgħu nitkellmu. Anke jien nista' nitkellem. Hemm modi kif nakkumpanjaw persuna sal-mewt. Hemm imbagħad aspett spiritwali. Dan fejn insejnieh l-aspett spiritwali aħna. Aħna li qegħdin aħna li qed nagħmlu festa tal-San Pawl, aħna li toħroġ iktar minn nofs Malta l-festi. Biex ma ngħidx Malta kollha. Fejn hu l-aspett spiritwali? L-akkumpanjament spiritwali fil-momenti tal-mewt. Fejn hu qiegħed? Forsi ħtijatana wkoll hawn. Għax anki aħna tbedna, anki aħna l-mewt tant bdiet beżżana, għax din il-problema fuq kollox ta' hija l-biża' mill-mewt. U l-illużjoni li nirbħu l-mewt, l-illużjoni li nikkontrollaw saħansitra il-mewt u l-mument meta tiġi. Din hemm qiegħed kollox. Il-biża' mill-mewt. U meta nisma' l-argument biex ma nbeżżewx in-nies, li ma nbeżżewx in-nies, però ma ninsewx.
ma ninsewx illi jekk hemm proposta ta' liġi li hija mibnija fuq il-biża' hija dejn. Fuq il-biża' mitbatija. Hija dejn fuq in-nuqqas ta' aċċettazzjoni tal-fraġilità tal-umanità tagħna. In-nuqqas ta' aċċettazzjoni ta' dak li aħna u hawn problema serja, li titfana biex nitkellmu mhux fuq il-kwalità tal-mewt, imma fuq il-kwalità tal-ħajja. Forsi iktar faċli nitkellmu fuq il-kwalità tal-mewt u nistordu naljena u ruħna fuq il-kwalità tal-mewt u niddiskutu hemmhekk milli nitkellmu fuq il-kwalità tal-ħajja li qegħdin ngħixu. Il-kompetizzjoni saret il-ħobs tagħna ta' kuljum. Kif nidher kemm għandi degrees, kemm naqla flus, kemm għandi proprjetà, kemm għandi it-tfal morru fi ground tal-futbol. Qed jilagħbu tfal, ħafna minnkom tkunu hemm. Morru, waraw x'tisemgħu mingħand il-ġenituri. Waraw x'tisemgħu fil-familji meta tfal imorru lura wara logħba futbol. Meta il-coach għal xi raġuni jew oħra dan għandu 60 irid jilgħab forsi 7 jew meta tmur tajjeb 11, kif se jagħmel dak biex jilagħbuhom kollha? Ideffishom kollha għaliex? Għax il-parents jibelewh. Kompetizzjoni. Kwalità tal-ħajja, kompetizzjoni. Ġesu jgħidilna għejnu lil xulxejn. Ġesu jgħidilna ixxerjaw ma' xulxejn. Ġesu jgħidilna batu għal xulxejn. Il-kompetizzjoni x'tagħmel? Tagħmel ħafna outcasts. Titfa' ħafna nies il-barra. Ikollok il-ftejt li jibqgħu u l-ħafna li jħossuhom barranin. Jħossuhom diġà mormijejn, jħossuhom diġà l-barra mill-familja, mis-soċjetà, il-barra. Ejja nirrealizzaw li aħna diġà qed ngħixu tilejn din il-mentalità. Imbagħad naturali li shortcut. Soċjetà ta' shortcut. Nixtieq nikkonkludi din ir-riflessjoni billi l-ewwel qabel kollox inħeġġeġ lilkom u nħeġġeġ lilna s-saċerdoti u lilkom insara li qegħdin hawn. U forsi li qegħdin jisimgħu l-insara dawk li huma kuntenti li huma nsara jew almenu jżommu jemmnu li huma nsara dawk. Ejjew nerġgħu ngħixu dak li għalmuna ta' qabilna b'modi ġodda, b'modi differenti, għax ma nistgħux ngħixu fis-soċjetà antika. Ejjew inkunu qrejb il-marejt. Ejjew nagħmlu l-Ministeru tal-Konsolazzjoni ħdejn is-sodod tal-isptar u ħdejn is-sodod tal-morda u l-anzjani li għandna fid-djar. Ejjew ma nħallu lil ħadd iħossu pejs. Din hija responsabilità tagħna issa. Ejjew aħna saċerdoti, kappillani tal-isptar, inkunu verament ħdejn il-marejt, support u sosten, hemmhekk ħassibni lili, ħanejnek, ħanżomlok idejk f'dak il-mument meta inti sejjer, meta inti se titlaq. U tħossni miegħek, u tħossok miegħi, mhux tħossok miegħi diġà xhur qabel. Mormi parkjat x'imkien, jew f'sodda l-isptar, jew f'xi dar tal-anzjani. Ejjew aħna l-insara. Jien, l-ewwel jien, l-isqof jien. Inkunu iktar konxji minn din il-missjoni li għandna, illi nakkumpanjaw lil persuna l-iktar fid-djufija tagħha. Il-maqlub ta' kif tgħid is-soċjetà. In-nies iduru ma' minnu sinjur, in-nies iduru ma' min għandu proprjetà, in-nies iduru ma' minnu famuż. Mhux ma' minnu dajjef, mhux ma' minnu xieħ u jinten. Ejjew naqilb, dan ifisser ngħixu l-fidi. Dan ifisser dak li qal Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Min dan. Intom tkunu tafu li tħobbuni jekk tisimgħu u twettqu il-kelma tiegħi. Imma Ġesu mbagħad u nispiċċa bija.
Ġesu imbagħad iwedna xi ħaġa sabiħa ħafna. Li meta nimxu warajh, meta nisimgħuh, meta nwettqu l-kelma tiegħu, ħanevitaw żewġ affarijiet li semma fil-Vanġelu tal-lum, ma nafx tiftakruhomx. It-taħwit fil-moħħ, tħallux qalbkom titħawwat. Kemm għandna bżonn inneħħu t-taħwit mill-moħħ, kemm għandna taħwit ġo moħħna. Kemm għandna taħwit ġo moħħna. U l-oħra, il-biża'. U jkollna il-biża', għandniex biża'. Għandniex biża'. Għandniex biża'. Ħafna mill-għażliet li nagħmlu huma mibnijin fuq il-biża'. Fuq il-biża'. L-istorja l-oħra tad-droga, li nsemmu ftejt, jew issa drajnija, brajnija. Fuq il-biża' li ma nkunx kuntent. Il-biża' li ma nkunx sew, il-biża' li ma nkunx kapaċi naffaċċja problema, diffikultà. Ġesu qed jgħidlek le. Qed jgħidlek jekk jien miegħek inta faċċja kollox. Ilqani imma bil-verità, aċċettani bil-verità f'ħajtek. Ġesu jneħħilna it-taħwit mill-moħħ u l-biża' u jagħtina għalulna is-sliem, mhux kif tagħtihulna d-dinja imma għala ċara. Is-sliem tad-dinja x'inhu? Flus, apparenza, poter, proprjetà, nikmanda jien, dak is-sliem tad-dinja. Il-kompetizzjoni li tġibek waħdek. Irriflettu naqra. Iġġibek waħdek. Dawk li jkollok miegħek għax jibżgħu minnek jew iridu xi ħaġa minn għandek. Ġesu qed jgħidilna min iħobbni iħares kelmti. San Pawl illum qalilna jew flimkien jew nerqu kollha kemm aħna. Ew nitolbu li dan il-qaddejs tagħkom li intom tant tħobbu. Li intom tant tħobbu ew nitolbuh biex jagħtina li ngħaddu dejjem iktar mir-reliġjożità popolari, mill-prattika reliġjuża għal fidi vera. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.